tinqari huwa meħud mill-Epistola ta' Ġagbu, kapitlu 3, bit-tieni vers ħanibdew, sa vers 12. Ħanaqra mill-Patti l-ġdid, l-edizzjoni l-ġdida, traduzzjoni ġdida jekk Alla jrida l-waqt nippubblikaw. Għax f'ħafna modi notru l-koll. Jekk xi ħadd ma jotorġ f'diskorsu, dan raġel perfett u kapaċi jliġġem ukoll il-ġisem kollu. Issa jekk inqegħdu l-ġimgħa fi ħluq iż-żwiemel ħalli jobduna, nidderiġu wkoll ġisimhom kollu. Araw ukoll il-bastimenti. Għad li huma tant kbar u misjuqin minn ir-riħ qawwija, frattant huma diriġuti minn tmun żgħir ħafna fejn l-inklinazzjoni tal-bdot tkun trid. Hekk ukoll il-sien u membru żgħir fil-ġisem u frattant jiftaħar bi ħwejjeġ kbar. Araw kif nar hekk żgħir ikebbes foresta hekk kbira. U l-sien nar, id-dinja tal-inikwità, l-sien qiegħed fost il-membri tagħna u li jtebba l-ġisem kollu u jqabbad il-korsa tal-ħajja u hu mqabbad mill-infern. Għax kull speċi kemm ta' bejjem kif ukoll ta' tjur, kemm ta' rettili kif ukoll ta' ħlejjaq marini u mmansata u kienet immansata mill-ispeċi umana. Immebda wieħed mill-bnedmin ma jista' jimmansa lil sien. U ħażen bla rpoż u mimli valenu letali. Bih imbirku lis-situ missierna u bih nistħu lin-nies li saru skont ixbija Alla. Mill-istess fom toħroġ il-barka u s-saħta. Ħuti, dawn il-ħwejjeġ ma jmissomx ikunu hekk. Jaqgħu n-nixxija mill-istess fetħa tgelgel il-maħelu u l-mor. Ħuti, jaqgħu tistatina tipproduċi żebbuġ jew id-dil jattin, lanqas jista' l-ilma sal-mastru jipproduċi il-maħelu. Ħanitolbu. Mulej dal-għodu, nirringrazzjawk tal-li ġbartna fl-imkien, irridu nduru madwarek bħala l-allim tagħna bħalma fi żmien ibnek Ġesu n-nies kienu jduru madwaru u jirċievu minn għandu t-talim, dak it-talim li kien jaslilhom b'awtorità missier. Anka dal-għodu nersqu nduru madwarek bħala l-allim tagħna, l-allim li trid tallimna permezz tal-kelma tiegħek. Inweduk mulej li nagħtu l-attenzjoni sħiħa u nistmaw il-kelma tiegħek. Inweduk minn issa li ma rridux ninsew dak li tgħidilna, ma nagħmlu sforz biex nifhmu, sforz biex niftakru t-talim tiegħek u wkoll bl-għajnuna u l-grazzja tiegħek ħanagħmlu ħilitna biex nobduk mulej. Għaliex l-ubbidjenza wara kollox hija s-sinjal li aħna nħobbuk ta' bilħaq. Għalhekk birek lili li ħanitkellem mulej u l-ħut li ħajsemgħu ħalli f'dak kollu li ħajsir tingħata glorja, l-glorja li tixraq lilek biss Alla waħdek. Amen. Il-kol kemm aħna għandna arma. Arma żgħira imma qawwija. Xafra misnuna jgħidilha David f'Salm 52. X'inhi dik l-arma? L-sien. Tisma' n-nies tad-dinja u sfortunatament ġieli anke xi Kristjani jiftaħru daqs li kieku dan xi preġju jien m'għandix ħajta fil-sieni ta'. Jien żaqi fommi. Fi kliem ieħor qed jiddikjaraw li l-sienhom laxk. Il-sienhom laxk u mhuwiex imrażżan dak li qed jgħidu. Però mhux hekk il-Kristjan l-aħwa, Kristjan serju, mhux hekk id-dixxiplu veru ta' Sidna Ġesu Kristu, il-sienu ta' zokkor kif ngħidu. M'għandux il-sienu twil, ma jħallix jiġri bih, imma mmansaħ. Kapaċi jikkontrollah u jaf meta għandu jżommu bejn snienu, meta għandu jikdmu kif ngħidu. Fl-epistoli tiegħu Ġagbu u kkonċernat ħafna dwar il-sien, dwar il-potenzjal trement tiegħu u l-użu u l-abbuż tiegħu. U l-qofol tat-tagħlim ta' Ġagbu hija dal-kapitlu dwar l-sien f'kapitlu 3. Ħanfakkarkom għax kultant ninsew l-enfasi prinċipali li Ġagbu joħroġ fl-epistola tiegħu huwa lejxin ġust. Okay? Dan l-enfasi fl-epistola ta' Ġagbu. L-azzjoni mhux in-nozzjoni, mhux il-paroli,
il-fatti, dan l-importanti l-aktar, il-fidi tiegħek li ma tidirx, trid tevidenzja bl-opri tajba li jidhru. Din hija l-enfasi ta' Ġagbu għaliex il-konverżjoni ġenwina hi magħrufa u tintaraf minn dik falsa, alright, minn dik ta' parsi fil-ħajja ta' kuljum. Fil-prattika hawnhekk tinduna x'konverżjoni vera jew konverżjoni ta' parsi, u erja maġġuri fejn din tispikka hija fl-użu tal-ilsien. Fl-użu tal-ilsien. Fil-fatt fl-ewwel kapitlu vers 26 Ġagbu jgħidilna jekk xi ħadd jidhirlu li hu reliġjuż li għandu l-fidi u frattant ma jliġġimx ilsienu iżda jinganna qalbu stess, ir-reliġjon ta' dan ifirħa. Jiġifieri ma tiswa xejn. Hija inutli, bla valur. L-aħwa, sikwit nitkellmu anke bejnietna u forsi niftaħru illi irbaħna ċertu vizzi, qed nelbu ċertu dnubiet fil-ħajja tagħna u anke forsi akkwistajna ċertu virtuwijiet fil-ħajja tagħna huwa tajjeb dan. Però mbagħad għandna tendenza illi nittraskuraw il-sienna fis-sens li din il-parti tibqa' bla ma tikkonverti. Nikkonvertu f'ħafna biċċiet, f'ħafna areas, imma dil-parti tibqa' mhix ikkonvertita. Ġagbu hekk għattu attenti tagħna 3 illustrazzjonijiet mill-isbaħ. L-ewwel net biex jurina il-qawwa tal-ilsien avolja membru żgħir f'ġisimna. Alright, iqablu mal-ġim, alright, iqablu wkoll ma' tmun u jqablu ma' nar żgħir. Bima b'saħħitha bħalma jeżiemel tpoġġila biċċa ħadida ma' ħalqa u birriedni toħodha u tmexxiha fejn trid. L-istess bastiment enormi, dawwarlu tmun u tieħdu fejn trid. Biċċa ħadida żgħira, tmun żgħir, anke nar żgħir, spark, jista' jqabbadlek foresta sħiħa. U jagħmel dan b'ħeffa impressjonanti. 3 eżempji mill-aktar sempliċi, ċari u faċli biex nifhmuhom, veri jew le. Kieku kien forsi qed jikteb illum, naħseb Ġagbu kien już eżempju ieħor biex jikkonvinċina dwar il-qawwa tal-ilsien avolja ċkejken. Forsi kien jekbilna araw il-virus mikroskopiku tal-COVID-19 u x'ħerba kapaċi jagħmel. Hekk ukoll il-sien. Membru estremament żgħir f'ġismek meta mqabbel ma' dirajk, ma' rasek, ma' saqajk, imma qis li ma tkunux imqarqa l-aħwa biċ-ċokon tiegħu għaliex huwa potenti, qawwi ta' bilħaq. Fil-fatt aħna bil-Malti għandna qawl li jgħid il-sin ta' mara jxoq l-Adam. Ovvjament ta' raġel xejn inqas ta' jiġifieri li l-sin jxoq l-Adam. U fi Proverbji 18 u 21 naqraw li l-sin għandu s-seta' għal-mewt jew ħajja. Vers 6 Ġagbu jgħidilna li l-sin huwa dinja ta' inikwità, ta' ħażen. U vers 8 li hu ħażen bl-arpos u mimli velenu letali. Meta nisimgħu dal-kliem qabli ngħidu ma tajt Ġagbu qed juża l-iperbole ngħidula ġifieri qed jesaġera l-effett, tajt qed jagħmel hekk possibbli dinja ta' inikwità, ħażen bl-arpos. Possibbli li huwa daqshekk qawwi l-ilsien illi kapaċi jikkawża distruzzjoni enormi u rovina indeskribibbli jew dan qed nesaġeraw hawnhekk. Il-pulizija għandhom dik li jsejħula l-kondotta. Bl-Ingliż għandu tkun rap sheet jgħidula. X'inhi dina? Din hija lista. Tkun lista ant il-pulizija tar-reati serji u inqas gravi tal-persuna. Ġifieri ir-reati kollha ta' persuna li tinqabad tkun arrestata u teħel qorti, eċċetera, ir-reati kollha jkunu mniżlin taħt ismu f'din il-lista, f'din il-kondotta. Ħa naqralkom il-kondotta tal-ilsien. ċoħe, il-lista ta' dnubiet li nwettqu bil-sien naħna u li ħafna drabi maħniex konxi li qegħdin nidimbu b'dil biċċa laħam li għandna ġoħalna. Isimgħu b'attenzjoni l-aħwa u nixtieqkom ma tkunux distratti għaliex twila mhux ħażin.
twila mhux ħażin. Isemgħu b'attenzjoni u nistidinkom tużaw dal-ħin anke biex teżaminaw lilkom infuskom. Biex tistaqsu lilkom infuskom kif qed tisemgħu daw id-dnubiet. Jien mhux il-marassa jew ir-raġel jew missier jew it-tfal jien. Qed nidneb dan il-mod. Jiena ħati ta' xi wieħed jew aktar minn dawn ir-reati ta' daw id-dnubiet tal-ilsien. Konxu wkoll li qed nidneb b'dan il-mod. Mela, bil-sinna niftaħru. Nitkellmu ħwejjeġ kbar fuq il-preżent u anke forsi fuq il-futur. Nesaġeraw u nġebdu l-fatti, nkabruhom. Nikdbu u nħarfu u anke ngħaddu l-verità. Inqarqu u ningannaw b'xulxin. Nixdu fals kontra xi ħadd m'hemmx għalfejn tmur il-qorti imma anke f'ċertu sitwazzjonijiet, nixdu fals. Nikkundannaw il xi ħadd mingħajr kawża ġusta, jew biss nippruvaw nisemgħu u nisemgħuh bil-fer naqbdu nikkundannawh, tajrulu rasu kif ngħidu. Nagħmlu għedi, nagħtu kelma u ma nżommuhiex. Inġibu skużi meta ma nagħmlux dak li hu mitlub minna, nippruvaw niġġustifikaw meta ma nagħmlux dmierna. Ekklesjasti 5 naqraw. Jekk tagħmel xi wegħda l-Alla, iddumx mat-temma għax Alla ma jħux pjaċir bil-boloħ. Dak li twiegħed qis li tagħmlu. Aħjar ma twiegħed xejn milli ma żżommx dak li twiegħed. Tħallix il-sienek, iwaqqak fil-ħtija. U mbagħad tmur quddiem il-qassis u tgħidlu dan kien nuqqas ta' ħsieb ta' għaliex trid bi kliemek iġġiel l-Alla jinkorla u jġib fix-xejn dak li jagħmlu jdejk. Bil-ilsien ukoll niġġustifikaw jew niskużaw id-dnubiet ovvji u l-vizzji tagħna jew tal-oħrajn. Tidneb, għandek vizzju, imma x'jiena jew għax dik għamiltli niskużaw. Bil-sienna immelsu, nidilku jew nibnew bix-xema kif ngħidu lill-oħrajn. Forsi għax irridu xi ħaġa minn għandhom. Ngħaddu kummenti vulgari ta' natura sesswali doppju sens, mod speċjali l-irġiel għan-nisa u n-nisa lejn l-irġiel. Nikkalunjaw nimmalafamaw billi ngħidu falsità fuq xi ħadd. Nawġu l-fatti jew il-kliem ta' xi ħadd, nawġuhom kif jaqblilna. Inqasqsu nseffsu fuq dik u fuq l-oħra u nitkellmu wara dar in-nies. Immexxu xi qlajja fuq proxmu tista' tkun anke kidba u anke verità. Nikxfu sigriti jew affarijiet personali li xi ħadd ikun fadalilna, intimi xi ħadd qallek xi ħaġa, konfidenzjalità u inti taqbad tmur xxerrida u titkellimha. Nikkritikaw inġustament. Inweħlu fl-oħrajn u nippuntaw subajna lejhom torta dak, meta tort ikun tagħna. Ngħidu lil xulxin, mod speċjali fil-familja u nużaw kliem ibes bħal tindaħalx kif xebbajtni, u anke aġġettivi dispreġjattivi bħal baħnan, ċuċ, dan dawn l-aġġettivi. Ġesu qal innek f'Mattew 5. Imma jien ngħidilkom illi kull min jirrabja magħ ikun ħaqqu l-ġudizzju u kull min jgħid il-ħuħ raka, ġifieri tuba, kull min jgħid il-ħuħ raka ikun suġġett tas-Sanedrin u kull min jgħid jaqeblaħ se jkun ħati biżżejjed biex imur fl-infern tan-nar. Kemm nużaw aġġettivi u ngħajru lil xulxin. Mhux biss. Bil-ilsien nitkellmu wkoll b'arroganza, bi kburija u nisprezzaw l-oħrajn. Numiljaw jew waqgħuhom maċ-ċajt, nirridikolawhom. Tajtu hija x'fiha b'daqshekk. Tirredikola twaqqgħa ċajt bil-sienek. Tiskoraġġixxi xi ħadd li jgħidlek ħajbda xi ħaġa, ħajbda jistudja u hekk u inti f'sentenza tiskoraġġih bil-sienek. Qed taqtalu qalbu. Ngħaddu kummenti sarkastiċi jew rimarki li jnigżu. Xi ħud jidgħu, nitkellmu ħażin, nitkellmu pastaż, baxx, nużaw isem Alla u Ġesu fil-batal, bla doġġ. Nisħtu lill-oħrajn. Jalla
tibla ġemel u tifga. Kajna fien. Mhux li kien nistu lill-oħrajn. Naħaddu tal-im żbaljat, bil-sienna. Sinċerament, anka forsi mingħajr ma nafu, anka biħsieb ħażin. Nargumentaw, niġġieldu, ngħidu, għajjat, bla bżonn. Imparlaw żejjed. Kemm imparlaw żejjed? Tista' tgħid ħaġa b'mod sempliċi u tparla fil-vojt. Tparla fil-vojt u tgħid kliem fil-vojt. Tgħaddi rimarka bla ħsieb, bla ddoġġ, bla ma tqis il-persuna li ħajrċivija kif ħajħossu. X'impurtak, ħadd fajjar, bla ddoġġ. Nitkellmu wkoll bil-sinna dwar ħwejjeġ futili ngħidulhom firħa, dwar iċ-ċuċati. Kemm nużaw il-sinna biex naħlu ħin fuq iċ-ċuċati. Anka dan, ingergru, nilmentaw, nipprotestaw fuq kollox. Għax ix-xemx, għax is-sħab, għax ix-xita, għax is-sħan, għax il-bard, għax il-ħofor fit-toqob, il-ħofor fit-torob, kollox, ingergru, nilmentaw, nipprotestaw, neqirdu, ħafna drabi għal xejn, u neżasperaw, najjew il-dak li jkun. Żgur nista' nżid iktar, żgur nista' nżid iktar. X'taħsbu kienet jesaġera ġagbu? Kienet jesaġera meta qalinna li l-ilsin huwa dinja ta' inikwità, li l-ilsin huwa ħażen bla rpos. Ma naħsibx, jien naħseb sewwa qal xi ħadd meta qal illi l-aktar parti ta' ġisimna li nitimbu biha wis probabbli hija l-sienna. Wis probabbli hija l-sin jekk inkunu sinċira. Għaliex l-użu ħażin tal-ilsien huwa wieħed mill-aktar modi faċli biex inti tidneb. Faċli. ċertu dnubiet aħna ma nwettquhomx. Forsi l-adulteru, l-qtil, forsi dawka ma nwettquhomx. U forsi għax ma ningħatawx l-opportunità, x'min jaf is-ser forsi. Però nista' ngħidilkom illi m'hemmx limitu għal dak li tista' tagħmel bil-sienek. Sew ħażin kif smajna, però wkoll għat-tajjeb ħankunu għadna kollox, għaliex? Għaliex li l-sien ukoll kif naqraw f'Proverbi 10 huwa funtana ta' ħajja. Li l-sien huwa wkoll fidda mażula. Fidda mażula. U bil-sienek int tista' tagħmel ġid inkalkolabbli b'dan l-sien inti. Pereżempju, bil-sienek tista' tindirizza lil Alla, titlob, tfaħru, tirringrazzjah. Tressa petizzjoni talba lik, tinterċedi għal ħaddieħor bl-istess il-sil. Tista' tkanta tifħir, tilloda lill-Alla. Tkun rikonċiljat mal-Alla. U mal-oħrajn billi titlob maħfra bil-sienek. Ara naqra xorda kemm tista' ġib rikonċiljazzjoni meta inti tuża biex titlob maħfra. Tgħaddi t-tarif kif tajjeb tgħallem lill-oħrajn, missier lill-liben, u dawk li tantaqa' magħhom. Twieġeb il-mistoqsijiet dwar il-fidi. Lil dawk li jistaqsuk u anke tagħmel dik ngħidu l-apoloġetika mal-infidili, mal-kritiċi, mal-xettiċi. Ġifier toffri difiża tal-fidi bil-sienek. Fil-Kolossin 4 naqraw. Ħajkun id-diskors tagħkom dejjem bil-grazzja, imħawwar bil-melħ, ħalli tkunu tafu kif jeħtieġilkom twieġbu l kulħadd. U fl-ewwel Pietru 3:15 aħna mħeġġa biex inkunu preparati dejjem biex toffru difiża, ġifier toffru tweġiba, il-kull min jistaqsikom sabiex tagħtu spjegazzjoni għat-tama fikom. Mela bil-sin ukoll inwieġbu l-mistoqsijiet. Nistqarru wkoll lill-Alla quddiem l-oħrajn, nevanġelizzaw. Inwasslu l-aħbar it-tajba l dawk li għadhom mejtin fid-dnub. Infarġu lill-afflitti. Hemm huwa importanti dan ukoll. U nikkonslaw il-mriktin. Ninkoraġġixxu min qed jaqta' qalbu. Kelma ta' kuraġġ, tinkoraġġiment. Inħeġġu il-xulxin. Nikkumplimentaw ma' sinċir ir-raġel lil mara anke l-affarijiet sempliċi. Kumpliment. Bil-sienek kemm tista' tagħmel ġid. Bil-sienna wkoll inwidbu, inċanfu, niftħu l-għajnej dak li qed jiżbalja. Biex idur mit-triq li qabad forsi triq ħażina u inti tista' tgħaddilu kelma u ddawru mit-triq il-ħażina. Nagħtu parir bibliku, parir sew li min għandu bżonnu, nigwidaw bl-umiltà u bl-erf, nuru gratitudni lil xulxin anke hawnhekk, grazzi tal-ikel, grazzi tax-xogħol, grazzi tal-li għentni, grazzi. Nitkellmu kliem ferriħ, nirrepetu xi ħsieb.
xi silta li smajna li qrajna kemm importanti di. Irrepetija d-dija xi ħadd għax tista' tħalli impatt fil-ħajja tiegħu u tinfluwenzah għal omru. U nitkellmu b'mod ħelu, grazzjuż. Jiena wieħed mill-persuni li dejjem kien impressjonani fil-passat hekk ngħid kemm huwa persuna grazzjuż u darba niltaqa' miegħu kliemu ħelu. Jitkellem bil-grazzja. Fil-fatt, il-kliem ħelu tagħna Proverbi 16:24 jgħidilna il-kliem ħelu hu bħal xeda qasel u ħlewwa tar-ruħ u saħħa tal-ġisem. Dan huwa l-kliem ħelu tagħna. U nistgħu nżidu oħra l-aħwa x'qed nipprova ngħidilkom. X'potenzjal għandu l-ilsien, x'distruzzjoni u rovina indeskrivibbli, jew ġid trement nistgħu nwettqu b'dak li nippermettu li joħroġ minn fomna. Sidna Ġesu permezz tal-Apostlu Pawlu f'Efesin 4 jgħid hekk 29. Ħalli ma tipproċedi l-ebda kelma imħassra minn fomkom, all right? Iżda biss kwalunkwa kelma tajba għall-edifikazzjoni għall-bini ta' ħaddieħor. Skont kif tirrikjedi l-okkażjoni. Sabiex tagħti l-kelma, sabiex tagħti l-grazzja għal dawk li jisimgħuha. Xi fisser dal-kliem? Ifisser qed jgħidilna tħallux intom li minn fomkom joħroġ kliem li jagħmel il-ħsara. Imma ħallu biss joħroġ minn fomkom kliem all right li jibni l-oħrajn. Jiġifieri intom responsabbli li tkunu l-bewwieba, jiġifieri dawk li joqogħdu għassa mal-bieb, il-watchmens. Inti responsabbli, inti l-bewwieb. Għaliex Alla kif kienu jgħidu qabel poġġa l-ilsien wara x-xadba ta' snin u l-kanċell tax-xoftejn. Alla poġġa l-ilsien wara x-xadba ta' snin, das kemm jaf kemm jista' jagħmel ħsara, u l-kanċell tax-xoftejn. Imma lilek imbagħad ukoll poġġik bħala l-assis biex tiftaħ u tagħlaq dawk il-bibien skont l-okkażjoni. Skont l-okkażjoni. Ġifieri tkun int. Intu ħadd iktar li tassess fuq kull ma joħroġ minn ġo fommok. Int li kontinwament trid ittella l-kanċell biex minn fommok joħroġ kliem mimli grazzja u tniżżel dawk il-bibien sabiex ma tippermettix li minn fommok joħroġ kliem distruttiv. Jien naħseb maħniex attenti kemm suppost u kif suppost, maħniex konxi ta' dir-responsabilità. U allura spiss ħafna niftħu l-bieb meta suppost nagħlquh u nħalluhom magħluqin daw il-bibien meta suppost niftħuhom. L-aħwa nistgħu ngħidu ħafna iktar affarijiet dwar l-ilsien u l-użu tiegħu għaliex il-bibja mqassa mimlija b'talim. Però l-ħin ma jippermettix. Għalhekk nixtieq ngħaddi għal ftit sibijiet ta' applikazzjoni issa mal-ħajja prattika tagħna. Il-sienek kej l-importanti tal-qada spiritwali tiegħek. Diskorsok jikxef xin verament. Ġesu għalinna f'Mattew 12:34 nisa l-lifat kienet jgħid il-dawk il-Farizej. Kif tistgħu li intom żiena titkellmu ħwejjeġ tajba? Għax mill-kotra tal-qalb jitkellem il-fom. Il-bnidem tajjeb mit-teżor tajjeb tiegħu joħroġ ħwejjeġ tajba. U l-bnidem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ ħwejjeġ ħżiena. Fil-fatt anke ġagbu jgħidilna f'vers 2 fl-istess kapitlu 3 jekk xi ħadd ma jotorx f'diskorsu fil-kelma, dan raġel perfett u kapaċi liġġem ukoll il-ġisem kollu, xiġifieri. Jiġifieri qed jgħidilna li jekk xi ħadd ma jibnibx bil-sienu jkun qed juri maturità profonda. Dan hu l-messaġġ. Jekk jirnexxielek inti ma tibnibx bil-sienek qed turi li inti immaturajt spiritwalment. Melek trid tkun taf il-qagħda spiritwali tiegħek. Waħda mill-postijiet fejn tħares mhux kemm tolli dej, kemm taqbes iċ-ċabċab, jew kemm ma nafx kemm taqra kotba li huma ġieli affarijiet li jgħinuna, però jekk trid tkun taf il-qagħda spiritwali vera tiegħek, ħares lejn il-sienek.
Ara x'qed tippermetti li joħroġ minn ilsienek regolarment. Diskors distruttiv jew diskors kostruttiv. Il-sienek juri x'int, ftakara din. Tieni, tqis l-użu tal-ilsien bħala xi ħaġa ħafifa u hija tagħmlux dal-iżball eżis. U hija ġej jum, fejn int u jiena għad iridu nagħtu rendikont lill-Alla mhux biss temilna kif nafu u naħsbu, imma wkoll ta' kif użajna l-sienna. Mattew 12:36 Ġesu qed jitkellem. U ngħidilkom illi kull kelma traskurata li n-nies jitkellmu għad iroddu reżukont dwarha fjum il-ġudizzju. Għax minn kliemek tkun iġġustifikat u minn kliemek tkun ikkundannat. Hija oħti fjum il-ħaq. X'se jixhed kliemek dwarek? Iġġustifikat jew ikkundannat. X'se tkun lajta tad-diskors tiegħek fjum il-ħaq. Għalhekk tieħdux l-użu tal-ilsien b'mod ħafif. Ukoll nenfasizzaw din tissottovalutax il-potenzjal tal-ilsien għax huwa żgħir u l-impatt ta' kliemek fuq l-oħrajn. Tissottovalutax. Aħseb ftit, nistidinkom aħsbu l-kol kemm aħna di żgur kapaċi nagħmluha. Xi sempliċi kumment jew rimarka li xi ħadd qallek tista' tkun tajba sabiħa, tista' tkun negattiva. U għajd li llum forsi anke wara snin sħaħ għadix tidwieġa moħħok, għadix hemm. Forsi anke meta kont żgħir kelma waħda ma tmissierek, rimarka ma ntommok u għadha mweħla. Hemm maraw l-impatt. Allura tissottovalutawx issa mela l-impatt li kliemkom jħalli fuq l-oħrajn. Importanti. Ukoll din kultant ninsewa tillimitawx l-użu tal-ilsien biss għall-kliem. Xiġifieri. Fil-kultura tagħna llum li qed ngħixu fiha, id-dover li nużaw il-sienna għall-edifikazzjoni u mhux għat-tiġrif japplika wkoll għall-mobiles, japplika wkoll għall-medja soċjali, japplika għall-emails, għat-text. Tinsewx. Dak kollu li għadna japplika wkoll għal dawn l-affarijiet. Għax illum aħna wkoll il-sienna nużawh mhux biss biex nitkellmu, hemm anki f'dawn l-areas. Mela attenti, anke meta tużaw dawn l-affarijiet l-oħra. Punt ieħor. La darba kelma toħroġ minn ġo f'ommok ma tistax iġibha lura. Hemm proverbju li jgħid 3 affarijiet ma jerġgħux lura. Il-kelma mitkellma, vleġġa sparata u opportunità jew ħin mitluf. La darba sparajt il-kliem, bħalma la darba sparajt vleġġa, tista' mhux tiġri biex tipprova tilħaqhom u ġibhom lura, m'għandekx ċans. M'għandekx ċans. La bżaqta mhix ħaġibha lura. Għalhekk attenti għax la darba kelma toħroġ minn fommok ma ġibix lura, tibqa' sejra u tolqod il-bersal, tweġġa, tfieri u forsi anke toqtol il-dak li jkun. Però importanti wkoll li nkunu realistiċi. Jiġifieri, immaturajt kemm immaturajt spiritwalment, ikonna nammettu illi għadna ma mmaturajniex biżżejjed li maħniex qed nidimbu bil-sienna. B'xi wieħed minn dawk il-modi li żemmejna. Nkunu realistiċi, vera jew le. Fil-fatt ġabbu f'vers 2 jgħidilna għax f'ħafna modi notru l-koll. F'ħafna modi notru l-koll. U ngħidilkom, kunu realistiċi. F'ħafna modi nidimbu l-koll bil-sienna. Mela rridu nkunu konxi u nammettu dal-fatt illi maħniex nassu dawk ix-xtabi kemm suppost. Le, maħniex nassuhom u daqqa joħroġ affarijiet li mhux suppost joħroġ u daqqa jibqgħu affarijiet li jaħsra kemm tkun sabiħa kieku joħorġu. Mela wkoll ejja nkunu umli. Waħedna bl-isforzi tagħna biss maħniex kapaċi nrażnuh il-sienna. Alright, maħniex kapaċi nrażluh. Bil-fidi falla, bil-grazzja u bil-qawwa tiegħu jirnexxielna ma nikkontrollawh.
Allura dan imissu jitfana l-kubtejna. Kuljum. Talba li jmissek tagħmel ta' kuljum. Inti lill-Alla imissa tikkonċerna il-sienek. Salmu 141. Arma gwardja osid fuq fommi. Assess fuq il-bib ta' xuftejja. Salm 34. Żomm il-sieni lura mill-ħażen u xoftejja milli jitkellmu l-qer, itolbu lill-Alla. Itolbu meta titolbu biex ikattar fik il-frott tal-Ispirtu, għajdlu jkattar fik ir-rażan. U b'mod speċjali irrażżan il-sienek aktar minn ħaġa oħra. Okay? Importanti ħafna nkunu umli għax din l-umiltà tixħitna quddiem Alla biex nitolbu l-għajnuna. Ukoll it-trażżin tal-insien għalkemm mhux faċli iġib miegħu benefiċċji personali. Kunu konxi, jekk int titgħallem kif trażżan il-sienek, l-ewwel li ħadd gawdi huwa int. Proverbi 21. Min irażżan fommu u l-sienu iħares mill-lawġ lilu nnifsu. Għajduli kemm nifrankaw trabile? Vera? Kieku tiftakar kemm kont tifranka trabil kieku rażżant il-sienek? Issa, jekk trażżan il-sienek int tkun tibbenefika u tgawdi minn dak it-trażżin. Fl-aħħar nett, mela, jekk qed ngħidu da kollu hemm bżonn tkun determinat, irid ikollok tir, objettiv li trid tikkontrolla sienek. Di trid tkun it-tir, wieħed mit-tiri prinċipali tal-ħajja tagħna, tal-mixja tagħna spiritwali. Irid inkun impenjat kontinwament biex nimmatura, biex nitjieb, biex nibqa' nikkonverti, nispera, u anki fl-erja tal-ilsien. Ebda bniedem, alright, żgur ma ħajasal fil-post illi kapaċi jikkontrolla b'mod sħiħ il-sienu. Dan hu s-sens dak li kiteb ġagbu jekk qattu attenti, meta qal vers 8, ebda wieħed mill-bnedmin ma jista' jimmansa lil-sien. Tismagħha tajt mela allura għal xejn. Le, x'qed jgħidilna? Il-sienek avversarju formidabbli ta' bil-ħaq, però ma jfissirx li allura inti tajt mela m'hemmx nagħmel irbaħ inti. La qed naqra dal-kliem le, qed jgħidilna hekk ġabu propju biex għandna impoġġu bħala priorità din l-erja li rridu nimmansaw nikkontrollaw il-sienna u l-kontroll tagħna irrid ikun strett kemm jista' jkun, isek qed tassess belt. Ma tistax tħalli il-min irid jidħol bħalissa nafu ġifieri, vera kull fejn tmur tidħol hekk tibqa' dieħel le. Ikun hemm xi ħadd fil-bieb ħajċċekkjalek it-temperatura u kemm huma ta' min infaħruhom dawk in-nies li jagħmluha din b'mod strett. Hekk irridu naħssu fuq il-sienna, irridu nieħduha bis-serjetà. L-aħwa mela nispera li llum sirtu konxi illi l-siinkom arma. Arma li ġorruha kull fejn tmorru, arma żgħira imma potenzjal trement biex tagħmlu ħsara irreparabbli inkella ġid trement il dawk li ntaqgħu magħhom. Smajtu dwar l-użu u l-abbuż ta' fomkom. Nispera li intkom konvinti li b'ħafna modi jista' jkun qegħdin tidimbu ħalli bekk midduru lejn Alla u tidolbuh maħfra u nispera li konxi li b'diversi modi tistgħu tużaw ħal-ġid. Proverbi 15 jgħidilna l-sin ħelu u bħal siġra tal-ħajja, imma l-sin ħażin imewwet il-qalb. Żewġ affarijiet għandkom bżonn titgħallmu malar kemm jista' jkun dwar il-siinkom. Żewġ affarijiet. Jalla titgħallmuhom malaj kemm jista' jkun. Kif trażnuh u kif tużawh. Amen.